ħanaraw episodju ieħor mill-Vanġelu ta' Mattew 26 vers 14. Imbagħad wieħed mit-12 dak jismu Ġuda Iskarjota mar għand is-saċerdoti ewlenin u qal: xi tridu tatuni jekk jien nerjulkom f'idejkom? U huma weżnulu 30 biċċa fid-diena. U minn dak iż-żmien beda jfittex l-opportunità sabiex jittradih. Issa, fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxipli resqu lejn Ġesu qalu: fejn tridna nippreparawlek ħalli tiekol lejt? U qal: morru fil-belt għand il-flien u għejdulu l-għalliem jgħid: iż-żmien tiegħi huwa qrib. Se nagħmel lejt għandek mad-dixxipli tiegħi. U d-dixxipli għamlu bħalma ddirġihom Ġesu u preparaw lejt. Issa, x'insar fl-għaxija irreklina mal-mejda flimkien ma' 12. Huma jieklu qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. U mniktin eċċessivament bdew jgħidulu wieħed wara l-ieħor: mhux jenux sit. U wieġeb qal: min bellidu miegħi fil-bieqja dan se jitradini. Ta' bilħaq, bil il-bniedem imur bħalmu miktub dwaru, imma gwaj għal dak il-bniedem li bih bin il-bniedem huwa tradut. Aħjar kien ikun għalih kieku ma twelidx dak il-bniedem. U Ġuda li kien appik se jitradih wieġeb bil-qal: mhux jenux Rabbi. Qallu: inti nnifsek għedda. Amen. Il-Vanġelu huwa l-istorja kif Alla jsalvana. U f'din il-ġrajja li qegħdin naqraw bħalissa, wieħed malajr jintebaħ kemm hemm kontrasti qawwija. L-abjad huwa mqiegħed kontra l-iswed, is-sabiħ kontra l-kraħ. U apposta sabiex aħna narfu aktar u aktar kemm aħna nfusna bħala bnedmin aħna ħżiena. Mal-banda l-oħra kontrast qawwi il-mulej huwa twajjeb magħna. It-tjieba tal-mulej Ġesu illi lest biex imut. Mingħajr mu qed jirreżisti lest biex imut. Mill-banda l-oħra it-tradiment ta' Ġuda illi b'dan il-ftehim makabru illi huwa rnexxielu jagħmel mal-sommi saċerdoti, ftehim klandestin kollox ħaxħax minn taħt biex jipprova jakkwista xi ħaġa u jbieħ lil Ġesu. Din hija xi ħaġa inkredibbli. Għandek raġel hawnhekk illi issa ilu jafu lil Ġesu 3 snin u jisma' il-kliem ta' fommu, magħżul bħala apostlu, u frattant Ġuda jibqa' motivat bir-rejba. Ir-rejba illi aħna bnedmin ma nammettuhiex. Tista' tkun l-iktar bniedem rejb u xorta tajt illi m'intix rejb. Jekk int ħallil tammetti int ħallil, jekk naqabad. Jekk inti adulteru. Imma r-rejba hija mqabda mar-ruħ tal-bniedem u iva twassalna biex nagħmlu l-ar ħsara għalina nfusna. Ġuda hawnhekk imqanqal mir-rejba jiddeċiedi li għalih Ġesu ma jiswa xejn. Jiddobba xi ħaġa ħafifa tiegħu u din il-relazzjoni li kellu miegħu iżarma. X'kuntrast ma' Marija ta' Betanja illi meta Ġesu kien fid-dar ta' xmum l-inġidda marret hemmhekk u ħadet dan il-vażett tal-alabastru paga ta' sena. U qasmitu fuq rasu u sawbitulu fuq rasu u d-dar imtliet bil-fujħa. Għal Marija Ġesu kien kollox. Għal Ġuda Ġesu mhu xejn. X'kuntrast qawwi x'vera. Ġuda li jasal biex jikkummerċjalizza lill-ħalliq tiegħu. Din hija hawnhekk għandna l-estremità dak li nsejħula id-depravità umana. Il-bniedem għal xiex kapaċi jasal l-imħabba għall-flus illi tisvela tikxef l-idolatrija ta' qalbna. Rridu xi ħaġa f'idejna, hija aħjar milli jkollna dik il-komunjoni, dik il-ħbiberija ma'
Alla il-ħalliq tagħna. Pawlu ta' bilħaq jgħid li l-imħabba għal flus hija għerq ta' kull speċi ta' ħażen. U ħafna li ħabbew il-flus waslu biex niftu l-qlubhom b'ħafna għali, b'ħafna dnewwa. Ovvjament, Ġesu kien jaf xi sarraf dan Ġuda Iskarjota u kmieni fil-ministeru tiegħu darba qalilhom id-dixxipli, qalilhom mhux jien għażiltkom 12 u qed minnkom huwa xitan. Kien jaf. Ġesu qatmu għall-vittma, Ġesu għażlu biex bih ikun tradut u biex bih ukoll titwettaq l-Iskrittura. L-Iskrittura għal dawk li jridu jkunu oġġettivi u jgħidu mir-reliġjonijiet kollha tad-dinja li ma hija waħda awtentika, li ma waħda. Qed tifhem l-Iskrittura għandha dan it-timbru tal-Alla, dan is-siġil tal-Alla, bil-profezziji li fiha. Turik illi n-nies kitbu ovvjament, imma kitbuha bl-erf u l-ispirazzjoni li tuhom l-Ispiritu Santu. Għaliex it-tradiment ta' Ġuda huwa imbassar. Per eżempju f'Salm 55 vers 12 jgħidilna għax ma kienx għadu li għajjarni, kieku kien hekk kont nota għal dan. Lanqas kien wieħed li badni u tkabbar miegħi. Kieku kien hekk kont ninħabba minnu, iżda kont int raġel bħali sieħbi u ħabib tal-qalb. U vera, Ġesu, meta Ġuda mar biex ibusu fil-ġinien tal-Getsemani, għallu għax iġġejt hawn ħabib. Ħabib. Il-fatt li għandna din il-profezziji, mhux biss dwar Ġuda, ma għexieren ta' profezziji illi ħabbru minn qabel il-ġrajja ta' Ġesu Kristu. Bil-fors tajt, mela, Ġesu ta' Nazaret huwa ta' bilħaq is-Salvatur mibgħut mis-sema bħalma qalu stess jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma ta' dak li bagħtni. Ironikament Ġuda iwettaq il-profezzija. Għandna profezzija oħra f'Zakkarija illi ċertament il-lingwaġġ tagħha huwa daqsxejn enigmatiku. Għaliex f'kapitlu 11 vers 12 ta' Zakkarija jgħid qedtilhom jekk jidhrilkom li hu tajjeb, għatuni l-ħlas tiegħi, jekk le erħulu. U iżnu li ħlasi 30 biċċa tal-fidda. U l-mulej qalli ixħtu lill-fuħħari dal-prezz qoli li jien kont ipprezzat bih minnhom. U ħadti 30 biċċa tal-fidda u xitthom lill-fuħħari f'dar il-mulej. Xi ħaġa li tqabdek il-bart kważi kważi, għaliex propjament hekk ġara. Ġesu imbieħ għal 30 biċċa tal-fidda u dawk l-istess flus intużaw biex jixtru għalqa tal-fuħħari biex jitfnu l-barranin fija. Alla li huwa s-sovran fuq kollox bil-mod misterjuż tiegħu u ngħid misterjuż speċifikament għaliex ħadd minna mu kapaċi jifhem il-modi talla kif Alla bħalma qal l-Apostlu Pawlu fl-Efesin 1 vers 11 Alla huwa dak li jaħdem kollox skont il-għan tar-rieda tiegħu stess. Alla jopera kollox skont il-pjan tiegħu. Pjan etern li qed jiżvolġi qudiemna inkluż bina il-kol kemm aħna. L-azzjonijiet anke dawk midimba. Alla jaf bihom, jaf kif ħajsiru, minn min ħajsiru. Meta ngħidu hekk maħniex qegħdin ngħidu li nifhmu da kollu, imma ċertament il-Bibja tgħallimhom dal-affarijiet. Meta d-dixxipli fil-bidu tal-Atti tal-Apostli talbu lil mulej qalulu verament inġabru f'dil belt kontra s-serf qaddis tiegħek Ġesu li inti unzjonajt kemm Erodi kif ukoll Ponzju Pilatu mal-ġentili u n-nies ta' Iżrael. Jiġifieri kemm dil-konfoffa kbira minn diversi nies, inkluż Ġuda, hawnhekk ma jissemmix, imma ovvjament Ġuda għandu rwol importanti f'da kollu. Għalfejn inġamgħu flimkien biex jagħmlu kull ma idek u lan tiegħek
ippredestinaw li kellu jsir. Mur fimhom il-ħsibijiet tagħna. Kull ma Alla ippredestina li għandu jsir ta' bilħaq sar. Gwaj għalina però jekk nkunu dawk in-nies illi bħal Erodi jew bħal Pilatu nkunu ħatja ta' reati ingrati kontra dak illi huwa mibgħut fostna bħala s-Salvatur tad-dinja. Hawnhekk tajjeb illi neżaminaw qlubna il għaliex faċilment ikun hemm xquq fiha. Illi nkun lesti illi mpartu il-fedeltà tagħna lejn Kristu mal-gwadan mondan, mal-gwadan x'nista' niddobba, x'nista' nakkwista, u ninsew faċilment li aħna marsin ma' Ġesu Kristu u jeħtieġ allura nkomplu fidili lejh. Ir-rakkonti kompli billi eħejju jippreparaw għal lejt li kienet il-festa maġġura tal-Lut li tiċċelebra il-ħelsien tagħhom mill-Eġittu, mill-jasar tal-Farawn. Kull sena kienu jiċċelebrawha. U magħha mal-festa kien hemm l-Azmi. 7 ijiem fejn il-Lut immedjatament wara lejt ma kinux jieklu ħobs bil-ħmira biex jiftakru illi issa huma il-meħlusin tal-mulej għandhom jgħixu ħajja safja u mingħajr dnub. Fl-ewwel jum tal-Għażmi d-dixxipli resqu lejn Ġesu qalu fejn tridna nippreparawlek ħalli tiekol lejt. U qal morru fil-belt għand il-flien, għand it-tali. Kienu jafu minnu. U jgħidulu l-għallim jgħid iż-żmien tiegħi huwa qrib se nagħmel lejt għandek mad-dixxipli tiegħi. Iż-żmien tiegħi huwa qrib. Ġesu li jaf l-orarju jaf it-timetable tiegħu. Aħna ħafna drabi dgerfix u ma nafux fejn sejrin u jisna ġrieda f'tiġrija. Ġesu jaf. Kemm il-darba anke minn kmieni meta Marija qaltlu ma fadlilhomx il-bit. U qegħdin festa tat-tieġ. Qed tifhem. Ġesu qalilha mara, x'inhu dan bejn u bejnek? Jiġifieri bil-pulit qalilha tindaħallix. Naf x'in nagħmel. U kemm il-darba matul il-ministeru tiegħu kien jgħid is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Imma hekk qed jgħid is-sija iż-żmien tiegħu huwa qrib. Ġesu jaf li qed jgħix issa fid-del tas-salib. Biex iwettaq propjament il-missjoni tremenda il-missier fdalu fidejh. Iż-żmien tiegħi huwa qrib. Ġesu allura bħal naġa quddiem min iġizza jaf perfettament x'ġej fuqu u frattant ma jirresistix. Frattant m'għandu ebda protesti il għaliex jaf illi dan huwa l-kapulavur. Din hija l-esibizzjoni, din hija l-prova tal-imħabba tal-Alla lejna. Illi tagħna ma frankajx l-istess ibnu imma taħ għalina l-koll. Ġesu allura sostnut mill-Ispiritu Santu, niftakru l-Ispiritu Santu niżel fuqu fil-mamudija tiegħu biex isaħħu, biex qawwih ħalli iwettaq il-ħidma li taħ il-missier b'suċċess. Ġesu jibqa' sottomess għal pjan redentiv tal-missier. Il-missier ried ikun il-feddej tad-dinja permezz ta' ibnu Ġesu. U Ġesu fi qbil ma' dan il-pjan fatti darba qal jiena u missieri ħaġa waħda aħna. M'hemmx dissens bejnietna jew nuqqas taqbil. Dak li jrid il-missier dak huwa l-ikel tiegħi, l-ikel tiegħi wara nagħmel ir-rieda ta' missieri u ntemm ix-xogħol li tani. Ġesu allura hawnhekk qiegħed jippreżenta ruħu bħala lejt. Fil-waqt li marru biex jippreparaw għal dil-festa fejn kellu jinqatel il-ħaruf u jaqsmuh bejniethom u kien hemm ħafna ċerimonji simboliċi u sbieħ għal dakinhar. Ġesu jaf illi hu nnifsu lejt. U nnifsu l-ħaruf. Ġwanni minn kmieni kien Ġwanni il-Battista minn kmieni kien ħabbru u proklamaħ araw dan huwa l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li nakil id-dnub tad-dinja.
U allura nistgħu naraw id-drammatiċità tal-avvenimenti kif qegħdin jinġabru issa il-lejt li kien ilu jiġi ċċelebrat għal 1400 sena. Sena wara sena. Missa Ġesu jippreżenta lil nifsu bħala lejt il-ħaruf maqtul bid-demm applikat tiegħu darba mhux mal-bieb tad-dar tagħna, applikat fuq il-qalb tagħna. Illi meta bid-demm applikat allura għandna il-maħfra Alla jiġġustifikana. Tajb li nirriflettu fuq is-sinifikat ta' Kristu l-ħaruf. Kristu l-ħaruf manswed, ġwejjed, sottomess, meħud mingħajr protesti. Laqas biss jiddefendilu nnifsu quddiem il-qorti. Kristu l-ħaruf li jneħħi d-dnub. Illi id-dnub minn fuqna jiġi trasferit għal fuq. Dan it-trasferiment sar fil-każ tiegħek. Jekk m'intix kapaċi twieġeb mingħajr dubju u mingħajr eżitazzjoni, iva sar. U naf li sar da trasferiment. Darba kont maffeċ bid-dnubiet istess. Missa naf dawk id-dnubiet ħadhom Ġesu fuq innifsu. It-trasferiment sar. Iva. Il-maħfra hija tiegħi minħabba is-sakrifiċċju uniku ta' Ġesu Kristu. Ġesu mbagħad waqt li kienu mixħutin mal-mejda u 12 ibassar it-tradiment tiegħu. Wieħed minnkom se jittradina għalilhom. U ovvjament għajjem kommozzjoni fost dan il-grupp ċkejken ta' rġiel miġburin miegħu. U l-kol kemm huma jibdew jgħidulu mhux jien hux sejt. Issa għandkom kunu tafu li tisma' tiġi tinkitab bil-Grik. Imma bil-Grik hemm mod kif issaqs mistoqsija u t-tweġiba tagħtiha iva jew le. Meta qalulu mhux jien hux sejt. Kull wieħed irid ifisser mhux jien hux le m'iniex jien. Kienu jafu d-disċipli bħal Pietru illi kellhom ċerta mħabba lejn Ġesu. Pietru dabħalhom li għand minn immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja dejjem. Kif jista' jkun? Ħanitru mhux jien, ovvjament, mhux jien. U l-istess ħaġa jgħidlu Ġuda fl-aħħar mhux jien hux Rabbi. Ġuda bl-ipokrizija tiegħu għallu mhux jien hux u t-tweġiba f'moħġuda kienet le mhux jien. Jibqa' sal-aħħar jara għajnejh kontra d-dawl ġvera. Però Ġesu hawnhekk fil-waqt li qiegħed ibassar minn qabel it-tradiment waħħax. Fl-istess ħin juri l-awtorità mogħtija lilu illi bħalma jgħid fil-Ġwanni 10 vers 18 ħadd ma joħod l-ħajti. Ħadd ma joħod l-ħajti. Imma jien nagħtiha minn innifsi. Nagħtiha volontarjament. Għandi l-awtorità nagħtiha u semgħu din. Għandi l-awtorità nerġa' noħodha. Dal-kmandament irċevejtu mingħand il-Missier. L-istess Ġesu illi sofra u rat ruħ fuq is-salib u l-istess Ġesu illi qam minn bellimwiet għax wassit tal-ħajja. Wassit ta' kull ħajja. U allura frattant li Ġesu jaċċentwa l-gravità tat-tradiment. Dan huwa reat faħxi. Fl-istess ħin jaf Ġesu illi kollox qiegħed isir, kollox qed jitwettaq skont il-pjan ta' Alla. Ta' bilħaq il-bniedem imur bħalma hu miktub dwaru. Fejn hu miktub dwaru? Il-profeti. Il-profeti, l-linja twila ta' profeti tista' tgħid tibda minn Samwell
u mbagħad għandek Isaija, Ġeremija, Eżekjel, Danjel, Amos, Mikea, li kollha jagħtu dettalji ta' pezzerija sħiħa illi ipenġulna, jippreżentawna l-ħajja, l-mewt u l-qawmin ta' Kristu qabel ma seħħew. Bin il-bniedem imur bħalmu miktub dwaru, imma gwaj għal dak il-bniedem li bih bin il-bniedem u tradut. Ir-responsabilità tagħna għall-mil ħażin tagħna tibqa'. Qatt ma nistgħu ngħidu imma jiena pon fidejn Alla qed jagħmel biha li jrid għax kollox huwa determinat, kollox huwa miktub minn qabel. Gwaj għal dak il-bniedem. Aħna responsabbli tagħmilna. Dawa qatt tuża verità biblika u ġellida ma' verità biblika oħra. Tagħmilix. Ma jqbillikx u tkun xiblaħ. Alla huwa sovran fuq kollox, iva. Aħna responsabbli tagħmilna, iva. Dawn huma ħbieb. Ġesu jlaqgħhom flimkien, fl-istess sentenza ta' bilħaq il-bniedem imur bħalmu miktub dwaru. Preċiżament, perfettament bħalmu miktub ħajġri. Imma gwaj għal dak il-bniedem li bih bil-bniedem u tradut. Aħjar kienu kun għalih kieku ma twilix dak il-bniedem. Għaliex qed jgħid Ġesu. Jaqbillu l-qatt ma twieled. Għaliex meta il-bniedem imut mingħajr relazzjoni ħajja ma' Ġesu Kristu, mingħajr u qed jinħeba fih u jafda fih għal ma fradnu biet, il-destin tiegħu huwa eternità fil-pwini tal-infern. Ġesu mhux darba jew tnejn iwissi. Lil-Lut pereżempju qalilhom kemm il-darba jekk ma temnux li jiena hu tmutu fid-dnubietkom. Tmutu fid-dnubietkom. Ġesu għal darba oħra nerġgħu nsostnu mhuwiex il-vittma, il-mewt tiegħu bit-tislib kienet anke impenġija għalina f'Salm 22 fejn propjament għandna preżentazzjoni grafika ħafna tat-tislib tiegħu. Isimgħu. Saħti nixfet bħal xaqufa u bħal xedaq jeħel il-sieni. Nafu li Ġesu kien bilaċ u għajat għandi laċ. Fit-trab tal-mewt wassaltni. Għax il-klib dawruni, ġema nies ħżiena rassewni. Nafu fuq Kalvarju, ir-Rumani, in-nies jiddieħu bih il-qassisin il-kbar jirredikolawh, inżel mis-salib. Nifduli jdejja u riġlejja. Kif seta' David kiteb hekk meta il-kruċifissjoni ma kienx qed teżisti dakinhar. Il-kruċifissjoni ivvintaw għall-Persjani 600 sena qabel ma twieled Ġesu. David qed jikteb 1000 sena qabel ma twieled Ġesu. U jgħid nifduli idejja u riġlejja. Għadmi kollu nista' noddu. Iħarsu lejja għajnihom fuqi. Jaqsmu ħwejġi bejniethom. Xi ħaġa li jagħmlu għas-soldati. Tefgħu x-xorti għal ħwejġu. Jaqtaw ix-xorti fuq libsti. Ma tistax ma temminx. Ma tistax ma temminx. Alla jurina minn qabel dak li kellu iwettaq. Anke f'Iżajja 53. Iżajja 53 waħda mill-għanijiet kanzunetti dwar il-qaddej li sofri. Iżajja għandu ħafna minn dawn il-għanijiet fejn il-Messija jitkellem, Ġesu nnifsu qed jitkellem. Jew huwa ppreżentat għalina għal fidi tagħna. F'Iżajja 53 vers 5 jgħidilna u kien miġruħ minħabba ħtijietna. Misħuq minħabba l-ħażen tagħna. Il-kastik li biħanna sliem kien fuqu u bil-flagellazzjoni tiegħu. Aħna filna. Bħal naġ aħna l-koll intlifna kulħadd sejra triqtu, imma l-mulej tefa' fuqu. Il-ħażen tagħna l-koll. It-trasferiment minn fuqna tal-ħażen tagħna mal fuq Ġesu Kristu. U s-sabiħa jedin illi sa l-perfezzjoni ta' Kristu. Il-perfezzjoni ta' Kristu
Alla jgħaddija fil-kont tagħna, bil-bsin, bil-bjuda, bil-perfezzjoni tiegħu quddiem Alla. Din il-mewta riparattiva ta' Ġesu, ġifieri Ġesu għamel tpattija sħiħa għad-nubiet tal-poplu tiegħu, ma kienitx riżultat ta' komplott kontrih minn mexxejja żgwidati, imma aktarx twettieq ta' profezija illi ma tistax ma timpressjonakx u tikkonvinċik li dal-ġrajiet ma seħħewx b'kombinazzjoni jew inċidentalment ma skont il-pjan etern tagħna. Ġesu sal-iċken dettalji, it-tradiment minn ħabibu, fl-aħħar Ġesu meta talab il-missier fil-Ġwanni 17, isimgħu x'jgħidlu lill-missier 17-12. Meta kont magħhom jien żammejthom f'ismek li tajtni. U ipproteġejthom u ebda wieħed minnhom ma ntilef ħlief bin it-telfien sabiex l-Iskrittura tkun imwettqa. Ġesu jaf illi Alla Suprem ħadd ma jista' jħodha kontra tiegħu u jirbaħ. Ġuda profetizzat x'kellu jagħmel li ċertament hekk ukoll ġara. Din l-idea ta' illi Alla għandu kellu għan u dal-għan seħ hija enfasizzata ħafna fil-Iskrittura, fil-predikazzjoni tal-Apostli. Kull fejn marru dejjem aċċennaw għal fatt illi dak li ġara skont l-għan tal-Alla. Atti 13 waħda mill-priedki tal-Apostlu Pawlu u vers 120. Jgħidilna li avolja ma sabu fih f'Ġesu ebda ħtija tal-mewt. Issupplikaw lil Pilatu biex jiġġustizzjah biex jaqtakilu għal-mewt ġifieri. U meta temmew il-ħwejjeġ kollha miktuba dwaru, mingħajr ma kienu jafu x'qed jagħmlu, mingħajr ma kellhom ħjiel illi bl-attivili tagħhom l-Iskrittura tal-Profeti kienu qegħdin jiġu ċċertifikati bħala veru. Meta temmew ħwejjeġ kollha miktuba dwaru nisluh mis-siġra, jiġri mis-salib u qiegħduh f'qabar. Frattant Ġesu jgħid gwajja dak il-bniedem illi bih dar-ħwejjeġ ġraw. Għal darb'oħra nisimgħu l-Apostli meta fissru dal-affarijiet l-udjenzi tagħhom fl-Atti 2 vers 23. Pietru jgħid dal-bniedem Ġesu merħi skont il-pjan determinat. Pjan determinat. Mhux pjan li Alla jista' jemendah jew jikkorreġġih jew iżid jew inaqqas xi ħaġa. Pjan determinat. Merħi skont il-pjan determinat u t-tarif minn qabel tal-Alla, intom sammartuh ma' salib bidejn nies bla liġi u qtiltuh. Il-pjan tal-Alla jseħħ għas-salvazzjoni tagħna u fl-istess ħin Pietru qed jakkuża lin-nies li qatlu l-Ġesu bir-reat faħxi tagħhom. Intom tiltuh bidejn nies bla liġi. Il-ġustizzja divina u responsabilità umana huma veri tnejn. Huma veri it-tnejn. Nista' nġibilkom evidenza kontra evidenza m'hemmx tara. Luqa 22 vers 22 Ġesu jgħid għax bin il-bniedem ta' bilħaq imur skont x'kien iddeterminat. Skont x'kien iddeterminat. Madankollu gwaj għal dak il-bniedem li bih huwa ittradut. Aħjar kien kun għalih li kieku ma twelidx dak il-bniedem. Għaliex meta inti titneb kontra d-dawl, ovvjament il-kastik tiegħek se jkun wis eħrex. U hemm nies li sal-ġurnata tal-lum għadhom bl-atteġġjament tagħhom lejn Ġesu jafu talmu minn tfulithom talmu. Il-ġrajja jafuha. Is-sinifikat tagħha jafuh u xorta jibqgħu ma jidux jafu bih. Ebreja 10 vers 19 jgħidilna
kemm jidrilkom ikun magħdud li jistħoqlu kastik għar min ikun ikkalpesta lill-binalla, ġifieri għafġu taħt saqajh. U tratta d-dem tal-patt bħala impur li bih kien imqaddes u insulta lill-Ispiritu tal-Grazzja. Ħafna nies jafu li huwa biss bis-sakrifiċċju ta' Kristu nistgħu nisalvaw u xorta ma jesrux. Ħafna nies huma konvinti mill-Ispiritu s-Santu dwar id-dnub tagħhom u xorta jibqgħu jibsin kontra Alla. Għalhekk Ġesu jgħid aħjar kien ikun għalih kieku ma twelidx dak il-bniedem. Il-tradiment iva iwassal għas-salib fejn Kristu jassigura il-fidwa għal maħturin tiegħu. Għal dawk kollha li l-missier tagħh Ġesu jiksibhom għalih innifsu bis-salib tiegħu. Hekk naraw mela kif l-att ħażin ta' Ġuda u oħrajn miegħu iservi lan divin biex tinħadem is-salvazzjoni tagħna. Hawnhekk idu nieqfu u nammiraw u nqimu lil Alla illi kapaċi, Alla waħdu kapaċi jagħmilha din. Kapaċi juża l-ħażen tagħna biex minnu joħroġ it-tajjeb. Jien m'għandi ebda dritt u Alla jipprojbixxi illi xi ħadd minna jagħmel ħażen biex minn għalih imbagħad joħroġ it-tajjeb minnu. Ma nistgħux nagħmlu dik. Imma Alla fl-omnipotenza u fl-erf tiegħu jagħmilha. Jinqeda bil-ħażen tal-bniedem biex joħroġ il-ġid. Giuseppi meta iltaqa' maħutu wara ħafna snin u għarraf għalhom jien Giuseppi hukom u ma twerru għax ħasbu issa ħajbattilhom. Però Giuseppi għalilhom mhux intom bettuni fl-Eġittu. Imma Alla bagħatni minn qabel biex insalva ħafna nies bħalma taraw illum. Is-sovranità komprensiva tal-Alla fuq kull emil tal-bniedem. Ġuda ovvjament għal ħafna riflessjonijiet u dibattiti minn kmieni. Għanaw xuħut mill-ħassieba tal-Knisja matul iż-żminijiet kif ħasbuha fuq Ġuda. L-Ewwel Tertuljanu dan l-avukat probabbilment kien iswed mill-Afrika illi konverta sar Kristjan u ħallilna ħafna kotba. Jgħid hekk ara. Ġuda huwa xbija ta' dawk li jittradixxu lil Kristu b'bewsa mentri qalbhom hija mimlija tradiment, tmiemu u twissija. Aħjar qatt ma tkun taf il-Kristu milli tdul lil hemm minnu. Jekk forsi hawn xi ħadd illi jaf dwar Kristu, qed jitgħallem dwaru u għadu ma jarax l-importanza li jiġri lejh għar-rifuġju mill-ġudizzju li ġej. Ġej il-ġudizzju. Fl-aħħar jum Alla se jagħmel ġudizzju minn kulħadd. Bil-bniedem jiġi fil-glorja ma' l-anġli setana tiegħu u jrott lil kull bniedem skont emilu. U jekk hemm deċiżjoni li jeħtieġ nagħmlu hija li jien niġri għar-rifuġju Ġesu Kristu. Wistin ta' Ippona smajtu bih żgur. Fis-seklu 5 jgħid Ġuda kellu l-kariga ta' apostlu imma ma kellux il-qalb ta' dixxiplu. Segwa lil mulej esternament iżda bijaw internament. Fatti sal-aħħar sħabu l-apostoli oħra għas kellhom ħiel illi kienu ma kellhomx ħiel. Kien attur prim. Giovanni Grisostmu fis-seklu 5 wkoll il-predikatur f'Kostantinopli. Ġuda bisu mhux bħala dixxiplu imma bħala traditur. Il-bewsa tiegħu ma kienitx marka ta' mħabba iżda ta' tradiment. Ħanoqogħdu attenti. Illi ma mmorrux nimitawh billi ta' parsi nħobbuh
u nibqgħu mqabbdin mad-dnub. Dak li għamel Ġuda. Ta' parsi kienu ħobb il-Ġesu u baqa' mqabbad mad-dnub, speċjalment id-dnub tar-rejba. Giovanni Calvino fis-seklu 16, Ġuda huwa eżempju waħħaxi ta' ingratitudni. Ġesu taħ ħafna opportunitajiet, ħafna barkiet. Darba kif għattilkom seħlu ħabib. Għalfejn ġejtaw. Salaħħa net. Ġuda eżempju waħħaxi ta' ingratitudni. Wara li kien introdott għall-unur ekkoli bieħ lil binalla għal prezz vili u baxx. Ħanibżgħu li ma jitlax fina l-istess ta' rusa. Calvino twissina hawnhekk. Għad attent. Għaliex jistgħu jiġrulek affarijiet fil-ħajja tiegħek illi qalbek timrar kontra Alla. U għalfejn għamilt tiegħek, u għalfejn hekk, u għalfejn u sebaħ dala. ċwan Calvino qed jgħid innoqogħdu ħanibżgħu li ma jitlax fina l-istess ta' rusa. Richard Baxter, wieħed mill-Puritani, jgħid Ġuda prova jirbaħ id-dinja u fil-frattemp tilef ruħu għal flus tradixxa lis-Salvatur li offrilu t-teżor tas-sema. Wow! Għal 30 munita illi wara id-dispjaċieħ wara ma ramihom fit-tempju. Għal flus tradixxa s-Salvatur li offrilu t-teżor tas-sema. Palma qal Ġesu ġvera x'iswilu l-bniedem jirbaħ id-dinja kollha u jirfina r-ruħu. Hija xi ħaġa insensata, xi ħaġa ġennata. X'jagħti l-bniedem bit-partita r-ruħu? Int bħala individwu. Spurgeon. Charles Spurgeon, predikatur Vittorjan, jgħid Ġuda ma kienx imkaxkar għar-rejat tiegħu bl-isfurzar. Għażel it-30 biċċa tal-fidda u fil-li jagħmel hekk bies il-bieb tal-ġenna u mar l-infern. Ħafna nies, xi nies jgħidu li Ġuda xorta waħda salvata billi jagħmel hekk. Bibli titkellem ċar. Ġesu stess jgħid kien jaqbillu kieku qatt ma twila dak il-bniedem. Tbus il-bieb tal-ġenna u tmur l-infern. A.W. Tozer, awtur riċenti. Ġuda jibqa' dejjem twissija solenni. Ma salvax billi tkun qrib ta' Kristu, iżda billi ċċeda qalbek għalih u tafda fih. Għax Ġuda kien qrib ta' Kristu. Jiekol miegħu, jivvjaġġa miegħu. Saħansitra Ġesu taħ l-awtorità li jagħmel mirakli u jfejjaq bħal bqija tal-Apostli. Kien qrib ta' Kristu. Jorqdu flimkien, jieklu flimkien, kollox. Billi tkun qrib ta' Kristu ma jfisser xejn li tkun tafda fih. Li tagħti qalbek. Ejjew nimmeditaw l-aħwa ħafna u spiss fuq il-ħaruf li tpaxxew bih li nammirawh tradut u maqtul għas-salvazzjoni tiegħek, għas-salvazzjoni tiegħi. Li nafdaw fih il-ħidma tiegħu tinġabar 50 kliem ta' bil-ħaq Ġesu għallem u Ġesu fejja l-ġdiem u ta' daw l-għajnejn u qajjem il-mejtin. Dak kollu ma jikkomparax mal-valur tal-mewta tiegħu fuq is-salib. Rivelazzjoni 5 vers 9. Dinja kanzunetta li titkanta fil-ġenna. Kantaw kanzunetta ġdida bil-qalu denju int qegħdin ikellmu lil Ġesu. Denju int biex tieħu l-iskroll u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax inqtilt u b'demmek xtrajt għal Alla persuni minn kull tribù u l-sien u poplu u ġens. U għamiltom saltna u saċerdoti għal Alla tagħna u għatu saltna fuq l-art. Dan huwa il-wirt ta' dawk illi huma irriskattati li huma mifdija minn Ġesu Kristu.
illi se niffurmaw saltna l-Alla, se nkunu saċerdoti qudiem Alla talla u għad insaltnu fuq l-art. Bħalissa ma saltnux fuq l-art. Imma għad insaltnu fuq l-art. Għaliex kull ma hu Alla u kull ma għandu Alla għad ikun tal-mifdin tiegħu. Imma nota kif Ġesu jgħid kif jgħidulu, inti qtiltu b'demmek xtrajt Alla persun minn kull tribù. Il-ħsieb ta' Ġesu kien li bil-mewt tiegħu minn kull ġens u minn kull ġenerazzjoni għandu nies illi se ikunu mifdija bid-dem tiegħu. Il-Bibja qatt ma titkellem illi Ġesu feda il-bnedmin kollha. Għax fidwa tfisser illi minn stat ta' jasar ta' dnub tinqala u tingħata stat ta' libertà biex isservi lil Alla b'kuxjenza tajba. Ejjew l-aħwa neżaminaw qalbna. Għaliex bi-storja bħal din ta' Ġuda qudiemna, illi anke d-dixxipli qisu inħastu u bdew jgħidu li jien jasid, żgur mhux jien. Imma xorta waħda ġifieri qishom inqabdu fuq seq waħda. Tajb insaqsu għad mistoqsija. Għaliex għana ħabda nitkażaw u dak muttarha xiġralu. U taħseb illi inti tinsaf bozza u mħajġilek xejn. U inti immjun minn kull ħsara spiritwali. Tajb nżommu sens ta' umiltà, ta' dipendenza fuq Alla l-imbierek. Bħalma għamel David f'Salm 19 vers 12. Min kapaċi jifhem l-iżbalji tiegħu, naddafni minn difetti moħbija. Difetti moħbija li jerru s-saħħa ta' ruħna. Għandna bżonn il-fejqan minnhom. Għaliex l-ar dnubiet, l-ar reati kontra Alla u ma dnubiet tal-qalb. Il-burija, il-rejba, il-supervja, spiritu insubordinat għal-liġi tal-Alla. Iva, jekk inħares li għan-nifsi, kif nista' salva? Vera? Kapaċi tajdu għadin? Jekk inħares li għan-nifsi, kif nista' salva? Għax jiena min xaħjar minn Ġuda? Min xaħjar minn Ġuda? Ġili kelli ħsibijiet ta' rejba? Ħsibijiet ħżiena? Ħsibijiet maħmuġa? U intom l-istess. Jekk inħares li għan-nifsi, kif nista' salva? Imma jekk inħares lejn Kristu, kif nista' nintilef? Il-tradiment ta' Ġuda u ċ-ċaħda ta' Pietru mhux it-tnejn huma gravi. Ġuda tradiet darba, Pietru ċaħdu 3 darbiet. L-istess keffa naħseb jiena. U frattant wieħed intilef li ieħor salva. Għaliex? Ġuda kellu l-ħasad tiegħu fuq innifsu. X'nista' nakkwista jien? X'nista' ddobba jien? Pietru żamm il-ħasa tiegħu fuq Ġesu. Dik tagħmel differenza kollha. Il-fatt, il-ħtieġa kontinwa għal kull dixxiplu għalija għalik u għal dawk kollha li għadhom Kristjani. Kemm huwa importanti li nibqgħu naqraw mill-ktieb il-kbir tal-Kreatur tagħna. X'inhu l-ktieb il-kbir? Is-salib. Ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bid-dinja hija msalba għalija u jiena d-dinja. Għalax is-salib jikxef it-taħsir tagħna. Aktar ma nirriflett fuq is-salib ngħidu jien bħal Ġuda. Jien bħal Ġuda. Irresistejtu l-Ġesu, ma rridx naf bih. Imma fl-istess ħin is-salib jesibixxi il-grazzja u l-ġustizzja tal-Alla. Il-grazzja tal-Alla, profusa, abbondanti, bla limiti, bla tmiem. Ġuda, kif tafu l-istorja aktar tard, imur u jitgħallaq. Kien hemm ieħor fi żmien il-Nazisti
pastor Ġermaniż Dietrich Bonhoeffer illi ma kellhomx għalfejn joqtluh ma hu kien jibqa' jipridka l-Vanġelu anke f'dak iż-żminijiet koroħ. U l-Nazisti kienu jafu tilfu l-gwerra ma xorta qatluh għalquh. Storja ta' niket. Martri moderna Bonhoeffer. Jgħidilna s-salib huwa l-verità tal-dwarna. Ħares li s-salib u tara il-viltà tad-dnub tiegħek. Ħares li s-salib u tara il-profondità tal-imħabba Alla lejk. Is-salib huwa l-verità tal-dwarna u allura l-unika qawwa li kapaċi tagħmilna nħobbu l-verità. Is-salib jgħalmek xi ħaġa, jgħalmek tħobb il-verità. Meta nsiru nafu li l-Kristu s-salib tiegħu ma nibżgħux aktar mill-verità. Qabel jien kont nibża mill-verità. Kont nibża meta qalu li jiena mitneb u jeħtieġ nikkonverti illi mingħajr twelid ġdid ma nidħolx fis-stat nesmewiet. Bżgħid minn dik il-verità, ġilied kontra tagħha. Ma ridtiex. Is-salib jgħalmek tħobba l-verità. Jgħalmek tħobba. Jalla kull wieħed waħda minna minn din l-istorja ta' Ġuda u t-tradiment. Aktar niffukaw fuq it-tjieba ta' Ġesu. It-tjieba ta' Ġesu lejna li minkejja kollox, minkejja l-prestazzjoni fqira tagħna. Ġesu jridna għalih innifsu. Jridna biex nkunu trofej tal-imħabba tiegħu lejna. Amen.